l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Il-Ministeru għal-Politika Soċjali u d-Drittijiet ta' Tfal stenda ftehim soċjali li għandu mal-Fondazzjoni Rise dan biex fil-waqt li jkompli jingħata servizz lil priġunieri irġiel biex jintegraw lura fil-komunità. Jibda jingħata servizz ġdid f'residenza li tilqa' priġunieri nisa li jkunu qed jiskontaw l-aħħar parti tas-sentenza tagħhom. Il-finanzjament għaż-żewġ ftehimiet u ta' madwar €1,000,000 fuq medda ta' 3 snin. Din ir-residenza se tkun tal-ewwel tip tagħha f'pajjiżna u se sservi biex il-priġunieri nisa wkoll jibdew jintegraw lura fis-soċjetà. Minkejja dan il-ftehim il-priġunieri għandhom għad-dispożizzjoni tagħhom servizz 24 siegħa kuljum, residenzjali u anke day community based care biex jiġu mejjuna b'mod fiżiku, spiritwali, soċjo-legali u minn aspetti psikoloġiċi. Il-chairperson tal-Fondazzjoni Rise, Charles Mifsud, qal li programmi u ftehimiet bħal dawn qed iwasslu għal tibdil fl-attitudnijiet tal-priġunieri sabiex jerġgħu jibdew jintegraw lura fis-soċjetà. Tibdil huwa kbir, tibdil huwa li bniedem qed joħroġ fil-programm u għandu pjalles tal-ħajja tiegħu. Kollu id-dirja ma' problemi soċjali li bniedem se tikellu, id-dirja ma' problemi psikoloġiki li bniedem se tikellu, jkollu x-xogħol, kollu dinjità, kollu fejn joqgħod, u allura bniedem ikun jista' jkompli bħajtu kemm jista' jkun il-bogħod mill-kriminalità. Il-Ministru għal-Politika Soċjali u Drittijiet ta' Tfal Michael Falzon saħaq kemm importanti l-Fondazzjoni Rise sabiex ftehimiet bħal dawn isiru possibbli. L-Aqda Rise hija li tagħmel xogħol imprezzabbli meta nidħlu biex nerġgħu nagħtu t-tieni ċans il min ikun għal xi żmien għadda ħajja karċerarja. Hija importanti li nkunu soċjetà kollha li nagħtu t-tieni ċans.